L-awtorità tal-ippjanar ġiet imċanfra mill-Qorti tal-Appell li ddikjarat li permess maħruġ lill-Ministru Ian Borg għal swimming pool f'art agrikola kien illegali. Dan il-permess issa ġie revokat bil-Ministru Ian Borg u martu li jridu jippreżentaw pjani ġodda għal swimming pool f'Wiet Limu f'Santa Katarina bis-swit ir-residenza tagħhom. Il-Qorti tal-Appell li kienet qed tisma' kawża li bdiet minn resident Dingley li għandu l-eliq fl-Inħawi iddikjarat li mhux permess l-iżvilupp tal-Ministru. B'din id-deċiżjoni ir-resident ingħata raġun li l-awtorità tal-ippjanar użat policy li mhux suppost tiġi applikata f'żoni rurali. Dan kien it-tieni permess li ħareġ lil Ian Borg wara li ngħata l-permess biex jibni r-residenza tiegħu f'dan il-wiet. Minkejja din id-deċiżjoni u kif ħabbar huwa stess fuq Facebook, il-Ministru xorta waħda se jibqa' għaddej bix-xogħol biex jiżviluppa l-għalqa. Ir-residenza ġdida ta' Ian Borg kienet kontroversjali sa minn qabel inbniet wara li l-qraba tas-sit oriġinali kienu akkużaw lill-Ministru li approfitta mis-saħħa mentali tal-anzjan biex akkwista l-art b'somma miżera.